Il-Kurja ma taqbilx mal-eliminazzjoni tal-liġi li tipprojbixxi it-każbir tar-reliġjon Kattolika f'pajjiżna. F'dokumenti ppreżentat mill-Arċisqof Charles Scicluna u l-Isqof Tgħawdex Mario Grech lill-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kurja resqet l-argumenti tagħha kontra l-abbozz ta' liġi 113. Abbozz propost aktar kmieni din is-sena li għandu lan li jaġġorna l-liġijiet relatati mal-libertà tal-espressjoni artistika u li jtejjeb il-protezzjoni tas-setturi vulnerabbli fis-soċjetà skont l-aqwa prattiċi Ewropej. Il-Kurja qalet li t-każbir tal-Knisja Kattolika imur oltre mill-kritika, redikolar u saħansitra tmaqdiru l-mibeda. Fi kliema dan jinvolvi l-avveniment malizzjuż u abbużiv tal-Knisja u l-mexxejja tagħha u għaldaqstant id-dikriminalizzazzjoni ta' dan l-aġir fil-konfront tagħha mhix meħtieġa. Fir-rigward tal-pornografija l-Knisja qalet li l-liċenzjar ta' ħwienet li jbiegħu affarijiet relatati mas-sess m'għandax taqsam xejn mal-libertà tal-espressjoni jew id-dritt li tirċievi u taqsam l-informazzjoni. Hija żżid li dan imur kontra l-prinċipji kostituzzjonali marbuta mad-diċenza u l-moralità. B'reazzjoni l-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali qal li l-Gvern jieħu nota tal-veduti kollha li ġew espressi dwar l-abbozz tal-liġi 113. Il-Ministeru sostna li permezz tal-liġijiet li daħlu fl-aħħar snin il-Gvern preċedenti u dak preżenti implementaw liġijiet li jipproteġu gruppi differenti fis-soċjetà, inkluż ir-reliġjonijiet kollha, minn kliem, materjal jew imġieba ta' theddid, abbuż jew insolenza. Għaldaqstant il-Gvern iħoss li r-reat ta' vilipendju li ddaħħal fit-tletinijiet issa qed jiġi regolat aħjar b'liġijiet aktar moderni. L-istqarrija tkompli tgħid li bis-saħħa tal-abbozz tal-liġi 113 qed jiġi regolat is-settur tal-pornografija skont ir-realtajiet tal-lum. Dan filwaqt li jipproteġi l-persuni vulnerabbli fis-soċjetà billi għamel reat kriminali serju dak li jissejjaħ bħala revenge porn. Il-Gvern appella diskussjoni informata u matura li għandha twassal biex dan l-abbozz isir liġi u bekk titejjeb l-espressjoni artistika u jiġu regolati aħjar l-oqsma li sal-lum huma regolati b'liġijiet li m'għadhomx japplikaw għar-realtajiet tal-lum, temmet tgħid l-istqarrija.